Il-ħadd wara nofsinhar il-Prim Ministru Robert Abela kellu telefonata mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen dan fl-ewwel jum tal-mandat tal-Kummissjoni Ewropea ġdida li beda fl-ewwel jum ta' Diċembru. Dan wara li nhar l-erba' il-Parlament Ewropew approva b'mod sħiħ il-kulleġġ tal-Kummissarji għal 5 snin li ġejjin, dan wara li ntemm b'suċċess il-proċess tal-grilling tan-nominati għal Kummissarji Ewropej. Dan huwa t-tieni terminu konsekuttiv ta' Ursula von der Leyen bħala President tal-Kummissjoni Ewropea. Fil-kulleġġ tal-Kummissarji il-ġdid hemm ukoll il-Malti Glenn Mikallef li huwa il-Kummissarju Ewropew responsabbli miż-żgħażagħ il-ġustizzja bel-ġenerazzjonijiet, l-isport u l-kultura. F'kitba fuq il-midja soċjali, Dr. Abela awgura il-ħidma tajba lil Mikallef u ringrazzja lil Ħena Dalli tas-servizz impeccabbli li tat għal pajjiżna u għall-Ewropa. Il-ħadd beda wkoll it-terminu ta' Antonio Costa bħala il-President tal-Kunsill Ewropew. Costa kien f'pajjiżna ftit tal-jiem ilu meta kellu laqgħat mal-Prim Ministru Robert Abela.